Il-Kunsill Reġjonali Il-Lvant nida proġett ġdid bl-isem ta' Il-Lvant li lan tiegħu u li jagħti benefiċċju lill-artisti lokali jmirħu iżjed fil-karriera mużikali tagħhom. Dan il-proġett jinvolvi f'palk li kompletament jaħdem b'batterija sostenibbli filwaqt li jista' jimxi minn post tal ieħor minħabba li bibni fuq struttura ta' van. Issa permezz ta' dan il-proġett prestazzjonijiet minn artisti lokali jistgħu jiċċallqu faċilment mill-lokalità għall-oħra. Din it-tnedija saret fl-Uffiċini Ġenerali tal-Go fejn One News tkellem ma' James Hamburger, il-Manager Kulturali għar-Reġjun tal-Ilvant li spjegalna l-investiment li sar għal dan il-proġett filwaqt li rringrazzja lil dawk il-kumpaniji kollha inkluż l-istess Go li jgħenu biex dan il-proġett isir realtà. L-idea tal-proġett huwa li jkollok plug and play system ta' performances li inti tista' tieħu l-performances directly fil-komunitajiet tagħna. Aħna għandna van li huwa converted into a mobile stage completely powered by a battery. Min-naħa tiegħu d-direttur artistiku inkarigat Daniel Kawki saħaq li permezz tal-proġett Il-Lvant issa jistgħu jsiru prestazzjonijiet f'żoni li qabel ma setgħux isiru u elenka wkoll li fl-aħħar ġimgħat infetħet is-sejħa biex artisti lokali ta' kull età jesperjenzaw dan il-palk sostenibbli. Bħala proġett Il-Lvant huwa qiegħed joffri opportunità li jsiru performances fi spazji li forsi s-soltu mhux daqshekk komuni jew aċċessibbli biex isiru l-performances. So għandek l-aspett tal-aċċessibilità mill-lokalità, però wkoll tal-artisti aħna ftaħna wkoll għal kull irid japplikaw jieħu sehem fih, kellna numru kbir ta' applikazzjonijiet li minnhom sfortunatament kellna nażlu.